Fir-residenza tal-anzjani San Vincenz de Paul, ir-residenti għalqu l-istaġun tal-festi tradizzjonali Maltin billi ċelebraw il-festa propju tal-qaddis li għalih hija msemmija il-faċilità San Vincenz de Paul. F'serata ta' briju attivitajiet f'din ir-residenza qed tinżamm ħajja tradizzjoni Maltija anke skont ix-xewqa tar-residenti stess li ta' kull sena ikunu qed jistennew din il-festa. Lorraine Farrugia, il-maniġer għall-anzjanità attiva f'din ir-residenza, tkellmet dwar is-sentiment tal-anzjani li jieħdu gost b'din l-attività. Ir-residenti tagħna tant hija l-qalbhom il-festa waħda mill-attivitajiet kbar fost attivitajiet oħra li jsiru hawnhekk. U kif ukoll il-ċelebrazzjoni tal-quddiesa meta ssiraw barra, l-anzjani jilqgħu ħafna bi pjaċir kbir. Fil-fatt l-attività bdiet b'quddies fil-bitħa prinċipali tar-residenza biżwiet il-Kappella tal-Qalb ta' Ġesu. Wara l-quddiesa imbagħad saret purċissjoni fl-istess bitħa u s-serata ingħalqet bikla. Din mhijiex l-unika festa li tiġi ċelebrata f'din ir-residenza għal kura fit-tul. F'Ġunju ir-residenti flimkien mal-istaff jiċċelebraw il-festa tal-Qalb ta' Ġesu fuq medda ta' ġimgħa. Ħadna r-reazzjoni ta' żewġ anzjani li qalulna x'jasfu dwar din il-festa ta' San Vincenz de Paul. Sabiħa ħafna, dik il-quddiesa bit-tnej, sabiħa immens, jiena xjeħt u f'qalbi qatt ma rajt affarijiet sbieħek għax immorru naqra u noħorġu niġu lejn id-dar. U hawnhekk ma jaġlek ħadd, hawn ħafna nies nafhom, minnhom ir-raħal minnu hekk u ninsab kuntenta ħafna fil-ħom ta' San Vincenz. Smajna l-quddiesa u kienet sabiħa ħafna. Oġbitni ħafna wkoll. Issa ħirġa l-vara ta' San Vincenz ukoll.